Il-Fondi Nazzjonali tal-Komunità għal proġetti innovattivi fil-qasam ta' xjenza ser jitripla l-100,000 € bilan li jsiru proġetti xjentifiċi li jindirizzaw il-ħtiġijiet tal-komunità waqt li jippromovu suġġetti xjentifiċi magħrufa bħala STEM. Il-Kap Eżekuttiv ta' Xjenza Malta Silvio Xerri qal li l-fond tnieda bilan li ħajjar persuni minn tfal sa' adulti biex jersqu lejn is-suġġetti tal-STEM dawn huma xjenza, teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Għalli grazzi għal uħud minn dawn il-proġetti implementati fil-qalba tal-komunità li jħadmu prinċipji xjentifiċi b'mod sempliċi u kreattiv nibtet l-imħabba lejn ix-xjenza u qegħdin jinżeraw il-pedamenti għal għarfien xjentifiku. Il-font li ħanħambru l-lum huwa font illi se jiżdied hija t-tielet sena. L-idea hija li mmorru aħna fil-komunitajiet, fl-iskejjel, biex inħajru proġetti relatati ma' dawn is-suġġetti li jkunu suġġetti fil-komunità fej gruppi partikolari ta' studenti jingħaqdu flimkien u joħorġu b'innovazzjoni xjentifika. Irene Manġon li ser tmexxi l-proġetti ta' dan il-fond elenkata ta' eżempji ta' proġetti li saru fis-snin imgħoddija. Qalet li dawn kienu effettivi biex iwasslu kunċetti xjentifiċi lejn il-qalba tal-komunità. Kenna per eżempju proġett fi skola biex jagħmlu aquaponics, jiġifieri kabru l-ħaxix mingħajr ħamrija bażikament. U dan kien irnexxa tajjeb ħafna, tant irnexxa tajjeb li t-tfal wara li jagħmluh mal-istaff tal-iskola ħajru lill-ġenituri tagħhom jagħmluh id-dar ukoll. Ġifieri dak kien wieħed minnhom kellna proġett ta' riċerka fuq filfla, fuq it-tip ta' ħut u ħlejja oħra tal-baħar li nsibu madwar filfla. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Riċerka u Innovazzjoni Keitha Topajditanti qal li minn 25,000 € l-fond ser jissaħħaħ bi 3 darbit biex Malta tħejji ġenerazzjoni ta' adulti u tfal aħjar għal tranzizzjoni doppja li qed tikkaratterizza lis-soċjetà, dik diġitali u ambjentali. Għalli proġetti bħal dawn huma strumentali fl-immedjat u fuq medda ta' snin biex jikkultivaw taħriġ avanzat f'dawn is-suġġetti. Il-proġetti ser jingħażlu b'sejħa pubblika minn applikazzjonijiet li jitresqu sa 23 ta' Mejju.